L-Erbgħa filgħodu grupp ta' immigranti ġew rilokati minn Malta lejn il-Ġermanja wara ftehim bejn iż-żewġ pajjiżi. Fis-sqarrija, il-Gvern spjega kif dan l-eżerċizzju ta' rilokazzjoni ġie kkoordinat mill-Kummissjoni Ewropea bħala parti minn inizjattiva maħsuba biex tnaqqas mill-piż tal-immigrazzjoni minn fuq Malta. Ir-rilokazzjoni ta' dan il-grupp ta' immigranti saret ftit ġimgħat biss wara grupp ieħor ta' immigranti ħalla Malta lejn Franza. L-immigranti se jkunu jistgħu jkomplu l-proċess tal-ażil fil-pajjiż li jkunu ġew rilokati fih. Il-Gvern qal li aktar rilokazzjonijiet ta' immigranti lejn stati membri oħra tal-Unjoni Ewropea huma ppjanati li jsiru fiż-żmien li ġejjin. Fl-istess waqt, il-Gvern qal ukoll li kompla għaddej bil-ħidma tiegħu biex immigranti li ma jkunx ħaqhom protezzjoni f'pajjiżna jiġu rritornati lejn il-pajjiż t-oriġini tagħhom. Fid-dawl li għaddejjin in-negozjati fuq il-patt il-ġdid tal-Unjoni Ewropea dwar l-immigrazzjoni u l-ażil, il-Gvern Malti qed issaħħaħ il-kooperazzjoni ma' pajjiżi li jintużaw biex minnhom jiġu traffikati l-persuni. Fl-aħħar jiem l-awtoritajiet Maltin kisbu riżultati importanti meta qabdu containers mimlija dajes li allegatament kienu se jintużaw għat-traffikar uman. Intant il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Evarist Bartolo u l-Speaker tal-Parlament Anġlu Farrugia iltaqgħu mal-President tal-Kunsill Għoli tal-Libja Khaled al-Mishri f'laqgħat separati fejn iddiskutew l-ispirtu tar-riżoluzzjoni tan-Nazzjonijiet Uniti. Din ir-riżoluzzjoni tgħid li pajjiżi ġirien tal-Libja għandhom jagħtu semhom għal paċi u l-għaqda fil-Libja. Kemm il-Ministru Bartolo u kemm l-Speaker saħqu li Malta se tkun ta' spalla għall-poplu Libjan.